Il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen tħoss li huwa pożittiv u jeżist impenn mill-Gvern Malti biex isaħħaħ is-salta ta' dritt u l-indipendenza fil-ġudikatura. Dan esprimitu b'mod ċar von der Leyen fitra li batet il prim ta' Malta Roberta Bela. Fissret kif l-opinjoni pozittiva tal-Kummissjoni Venezia dwar il-reformi tal-Gvern fil-ġudikatura u favur il-governanza tajba u t-tisħiħ fil-saltna ta' dritt hija xi ħaġa inkoraġġanti. Von der Leyen għalet li tinsab sodisfatta li ġit aġġornata bil-pjanijiet tal-Gvern Malti u l-indbatu l-Kummissjoni Venezja. Ija il-pasta Malta li t-konsulta mal-Kummissjoni Venezja. Von der Leyen semmi id-dialogu fil-qrib bejn il-Gvern Malti permezz tal-Ministru għal-Ġustizja Edward Zammit Lewis u l-Kummissjoni Ewropea permezz tal-Vice President Vera Jurova u l-Kummissarju Ewropo għal-Ġustizja Didier Reinders. Intant, b'referenza l din f-messax li ħareċ il prim ministru Robert Abela għal li ħapjeċir l-Kummissjoni Ewropea rikonoxxi dak li qed isir bħala pajjiż biex jitwet u riformi fil-qasam tas-saltna ta' dritt. l-fatt L-Kommissjoni għed l-sforzi taħna l-inkomplu n-għizbu għaktar. L-inkomplu għem biex inwet u l-bidliet li huma meħtieġa. L-inkomplu n-offru stabilita u serħan il moħ Dr. Abela spiega li dawn il bidliet t biex il pajis joffri futur b-saħtu għal-Malta għalli jgawdu l-ġenerazzjonijiet tal-ġajjeni. Għalli l kummissjoni Ewropea t-terokonoxu kol l-sforzi tal-Gvern. Dan huwa l gvern ta' dialogu li jisma u li mux mifni bin stabilita bħalma etna raw li juma forzi politiċi oħra f Dan Danu għal-gvern li għati l-garanziji. Izda li jgħu attaqomu koll. Għalek ninsab bit-tim kollu tijaj. Bil-gvern unijt li għanna. fil waqt li r-remarka li juhu bl blittri tal-mexxeja dinija u għaj juhu għoz b'dak li jgħajdu lu iċ-ċittadini. Li xejn ma jgħatini sodisfazzjon aktar minn ħaddim li jgħajdli grazzi tal għajnuna li jgħatirċivi. Jew sitta ħanut li jgħajdli Li bis tal-iskemi li varajtu stajt inżom min-negozju miftuħ. Jew dik il-familja li qed tirċievi għajnuniet importanti biex tibqa' mixja l-qudiem bħal huma lingware benefit. Aktar kmieni ix-xahli għandha l-Kummissjoni Venezja laqgħet prattikament ir-rakkomandazzjonijiet kollha tal-Gvern Malti fuq għadd ta' riformi. Bħalissa l-Parlament qed jiddiskutu wkoll emendi fil-Liġi u l-kostituzzjoni sabiex iddaħħal dawn ir-riformi fost oħrajnet it tiġi debattuta l ħatra tal-President tar republika bil-vot ta' zoċ terzi. Dill emenda mresqa għam l gvern mandiġ la poċta tal-oppozizjoni, għanki jek f-dokumenta dwar governanza l ħareċ ħamis nilu, kienem im semmi eżat l-emenda kif imresqa fil-parlament.